Kmin il-ħamis filgħodu Joseph Scicluna għażel li jexed fil-ġuri li jinsab għaddej minnu u li fih jinsab akkużat bl-attentat taqtil ta' Mark Farrugia. Xed fid-dettall li dakinhar tal-inċident lemaħ lill-vittma jarma għal kaċċa fl-alqa ta' Zjuħ. Xed li qabel telaq wissieħ biex ma jisparax fil-baxx u biex iħalli lill-ibnu fil-kwiet għax kellu biżżejjed problemi. Mistoqsi waqt l-aċċess mill-ġurati huwa qal li ibnu kellu problema tal-alkoħol u droga. Allega li qabel sparalu il-vittma kelmu ħażin u puntalu s-senter ma' wiċċu. Għalli d-daqqa ta' marloċ tajjilu biex jiddefendi ruħu wara li l-vittma imbuttaħ. Xed li meta ġew fl-idejn waqa' mal-art wara li Farrugia taħ daqqa ta' pon fajnu u reġa' imbuttaħ. Spjega li mal-art il-vittma beda jagħtih bil-pon. Għalli fħin bla waqt ra li l-Farrugia jiġri għas-senter u fdal maħħata fis-senter tal-vittma u spara. Żied li l-vittma ħarab jiġri lejn il-parti ta' fuq tal-wied fejn kien hemm missieru. Għalli wara li spara telaq minn fuq il-post u mar id-dar. Scicluna xed li ftit tal-ħin wara irċieva telefonata mill-Lassa tar-Rabat. Għalli fuq parir tal-avukat li kellu dakinhar għal-ewwel ma mmettix li kien fuq il-post. L-imħallef Xerri Herrera ċaħdet it-talba tal-prosekuzzjoni sabiex dan l-avukat jitella jixed u jikkonferma il-parir għax qalet li l-akkużat biss għandu s-seta jeżentaħ mis-sigriet professjonali. Ix-xhieda ta' Scicluna komplet fuq ix-xena tar-reat f'Ħaddingli fejn kien imiss lilu li jfisser lill-imħallef u lill-ġurati x'ġara dakinhar tal-inċident. Lura fl-awla huwa wieġeb li l-ewwel verżjoni lill-pulizija ta' għax kien imbeżza. Scicluna tenna li kien l-avukat li kellu li qallu biex iżomma dik il-verżjoni anke jekk hemm xi ħaġa oħra. Mistoqsi dwar ir-raġuni għal ma milx rapport mal-pulizija, Scicluna wieġeb għax għadda minn trauma. Il-prosekuzzjoni fakret li xut li jekk kien daqstant imbeżza mis-summari jirrapporta u mhux jixtri l-ħobs u l-ħalib.